Il-laqda mhux governattiva u IMCA qed tirreġistra rekord ta' persuni li qed jaffiċinaw għal għajnuna. E kif spiċċaw bla saqaf fuq rashom, tant la minn dawn il-persuni qed jispiċċaw jorqdu barra fit triq. Fl-aħħar disa' xur minn dufetħu l-bibin tagħhom fil-ħamrun, social workers tal-YMCA ltaqgħu ma' 58 persuna li ma kellhom saqaf fuq rashom sabiex jgħinuhom jerġgħu lura fuq sajhom. Il-YMCA qed toffri sodod sabiex wieħed lejl il-bot mill-periklu li jista' hemm bil fit f'żewġ faċilitajiet tagħha. Dan filwaqt li fil-faċilità tal-ħamru toffri post fejn dawk bla saqaf fuq rashom jistgħu jpoġġu l-affarijiet tagħhom flokker jaħslu l-ħwejjeġ inaqru xi ħaġa żejra u jingħataw servizz ta' social worker. Bejn 2020 u l-2022 il-WMCA tant lajnuna tagħha il total ta' 107 persuni għalkemm m'hemmx numru ċar ta' kemm hawn nies jgħixu barra hekk kif uħud ma jafux bis-servizzi offruti fil-waqt li oħrajn ma jħossuhomx komdili jfittxu lajnuna. Il-WMCA ma tarax bis bla fuq trabi li t-prova bi donazzjonijiet li t Il-fat li wieħed ma jkollux residenza permanenti ma toħloqx bis problemi ta' fuqar arriz da wieħed ma jkun xista japplika l-karta ta' identita kart sal-linja, jew għal benefiċċji soċjali u l-housing u l-anqas ikollu kont il-bank. Għaffariet li huma bażiċi iżda li wieħed ma jistax ikollu minħabba li jeħtieġ indirizz fis. U jekk persuna mirna xħilix si' post fċelter kapaxi t-spicċa bla' sa'qa fuq rasa minġdijt la' darba ta' la' 60 sena u dan minħabba l-waiting list għal post f'dar tal-anzjani. il wmca t-nota li ħafna min dawni situazzjonijiet ta' persuni bla' sa'qa fuq ikunu ġejjien min esperienzi ta' violenza domestika, situazzjonijiet ta' mart jawanke separazzjoni.